Pittura tal-artist Taljan Mattia Preti li tinsab fil-Knisja ta' San Franġisk fil-Belt Valletta se tgħaddi minn proċess estensiv ta' restawr bilan li din il-pittura terġa' tmur lura għall-istat oriġinali tagħha. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ħamis wara nofsinhar bir-restawr ta' din il-pittura se jkun qed isir sabiex jitfakkar l-20 anniversarju tal-kumpanija Recoup li se tkun qed tieħu ħsieb dan il-proġett. F'kummenti ma' Net News id-direttur Paul Muscat spjega il-proċess se tgħaddi minnu il-pittura sabiex tirritorna fl-istat oriġinali tagħha hekk kif preżentament il-pittura tilfet ħafna mid-dettalji li kellha. Ħajibda r-restaw fuq dan il-kwadru ta' Mattia Preti. Bażikament kif qed taraw kważi l-immaġini tiegħu hija mitlufa. Allura hemm bżonn tisħiħ tal-istruttura kif ukoll tindif tal-verniċ u n-nugru foam li għandu fuq. Matul il-konferenza ġie spjegat ukoll li anke il-kwadru għandu bżonn restawr estensiv hekk kif matul is-snin ġarrab il-ħsarat. Dan apparti li se jsir tindif fuq il-pittura sabiex il-kuluri kif ukoll id-dettalji ikunu jidhru aħjar. Min-naħa tiegħu il-Gwardjan tal-Knisja ta' San Franġisk George Mikallef tkellem dwar l-istorja ta' din il-pittura fejn spjegalna li din tirrappreżenta il-festa tal-Porzjunkola. Dan il-kwadru jirrappreżenta il-festa ħna għalina tant għażiża tal-Franġiskani tal-Porzjunkola li aħna nfakru kull sena fit-2 ta' Awwissu li tfakkar il-maħfra ta' Assisi. Dan huwa kwadru interessanti ħafna għal fatt storiku għal fatt li huwa xogħol ta' Mattia Preti. Innotajna dal-aħħar li għandu bżonn numru ta' restawr, tindif u affarijiet hekk u aħna fid-dmil li inħalluh għal ta' warajna ħafna aħjar milli sibnieh. Intal ftit wara l-ġid fit-tmiem mal-konferenza tal-aħbarijiet beda l-proċess biex il-pittura titniżżel ħalli fil-jiem li ġejjin jingħata bidu għar-restawr tagħha.